Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missir tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzi ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. U miegħek ukoll. Kutejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin tal-ida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, naduġir, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missiri tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bil-missir. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qed fuq l-lemin tal-missir ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missir Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, intrit li jibnek il-wahdini jieħu l-mewt tas-salib biex jisalva l-bnedmin. Għamil li kif għarrafna l-misteru tiegħu fuq l-art, hekk jistoqilna niksbu fis-sema il-frott tal-fidwa li tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidina li Alla miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien refgħu il-kamp u telqu minn ħdejn il-muntanja ħorma it-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas il-mawnek aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srib velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom. U mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu mar għand Mosè u qalulu: din ibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob lill-mulej ħajwarrab is-srieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem il-Mosè u qallu: għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal standard.
u kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-brons u warbu laħ bħal standard. U ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien iħares lejn is-serb tal-brons u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla flimkien. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Poplu tiegħi għatu widen għal-liġi tiegħi, iftħu widnejkom għal-klim fommi. Niftaħ fommi biex nxandar klim il-erf, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija mill-qedem flimkien. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Kienu jfittxuh meta kien jeqridhom, kienu jindmu u jfittxu l-Alla bil-ħerqa, kienu jiftakru li Alla l-blata tagħhom, Alla l-oli il-faddej tagħhom flimkien. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Imma kienu jqarqu bih bi kliemhom, kienu jikdbulu bil-sienhom, għax qalbhom ma kienx sewwa miegħu, ma kienux fidili mal-patt tiegħu flimkien. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Iżda hu kien iħennu jaħfrilhom il-ħtija, ma kienx jasal biex jeqridhom, ħafna drabi kien iżomm il-korla u ma kienx jixel iltu kollha kontrihom flimkien. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ġesu Kristu li kellu n-natura ta' Alla ma qadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lil innifsu billi ħa natura tal-sir, sar jixbaħ lil bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla qollih sas-smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkubtejhom u kull ilsien jistqar Ġesu Kristu l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Nadurawk Kristu u nberkuk għax b'salibek fdejt id-dinja. Il-mulej maħkum. Qarim il-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: ħadd ma tela s-sema ħlief bejn il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serf fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Eżuti. Is-salib u l-artar tas-sagrifiċċju ta' Kristu. Bih salvana u fdina. Min fuq is-salib Kristu rebaħ. Ġebet il-bnedmin kollha lejh. Is-salib għalina naċċettaw id-batija li twassalna l-glorja. Imma x'fih xi tfaħħar is-salib? San Pawl lil-Galatin jgħid: ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu.
għax fih is-saħħa, il-ħajja, il-qawmin tagħna mill-imwiet biex ġejna salvati u meħlusa. Dan il-kliem juri l-qawwa tas-salib li l-valur tiegħu inkomplu naraw illum fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Ħadd ma tela s-sema li f'bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Dan il-kliem jagħtina t-tifsira tal-eżaltazzjoni tas-salib. Fit-Testament il-qadim Mosè għamel serb tal-bronz edu fuq qalblu u meta xi ħadd ikun jisfa' migdum mis-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronz u jfieq. Din il-ħarsa lejn is-serb li tfejjaq lil morda migduma mis-serb velenus kienet il-figura tal-ħarsa tas-salib ta' Kristu. Din iżda titlob il-fidi fih li jagħti l-ħajja ta' dejjem. Kull min iħares bil-fidi lejn Ġesu merfuħ il-fuq fuq is-salib jikseb il-fejqan veru tar-ruħ, il-ħajja tal-grazzja. San Pawl jgħidilna, Ġesu Kristu ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, għalhekk Alla olliq sa smewwiet. Mela l-umiljazzjoni ta' Ġesu fuq is-salib kienet l-eżaltazzjoni tiegħu li jiġbed il-ħarsa ta' kulħadd lejh u l-bidu tal-glorifikazzjoni tiegħu fis-sema. Imma x'inhu s-salib? Is-salib innifsu huwa rebħa. Hija rebħa tal-imħabba fuq il-mibeda, ir-rebħa tal-grazzja fuq id-dnub. Alla rebaħ minn fuq is-salib. Ġesu qal, meta terfaw il-fuq il-bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena narfuh bħala Alla li jħobb u li jmut għal daw kollha li jħobb. Hemm ġibet lill-bnedmin lejh. Mela is-salib mhuwiex bluwa u skandlu kif kienu jaħsbu l-Lut u l-pagani, iżda l dawk li huma msejħin sew Lut, sew Griegi, Kristu huwa l-qawmin ta' Alla u l-erf ta' Alla. Bih Alla salva d-dinja. Mela jekk aħna rridu nsalvaw, hemm bżonn ninħarsu lejn is-salib ta' Kristu bil-fidi. Minnu ninġibdu għal ħajja ġdida ta' grazzja u l-qawwa ta' Alla li jaħdem fina permezz tas-salib terfana l-fuq lejn il-ħajja sopranaturali biex ikollna l-ħajja ta' Alla fina. Is-salib ta' Ġesu u l-akbar talima għalina. Bħal sidna Ġesu irridu naċċettaw li nġorru fuqna is-salib, niftu jdejna fuqu, immutu man għamiju. U hekk, bħal Kristu, is-salib ikun għalina l-muftiħ li jiftinna triq lejn is-saltna glorjuża tal-mister tas-sema. Eżempju għalina wkoll Marija, li ħdejn is-salib ta' bena Ġesu ta' twirja ħajja ta' qawwa ta' fl-imħabba. Min hemm ix-xandar il-ħtieġa tar-rabta ma' Kristu msallab. Marija hija lina mudell tal-assenjazzjoni fin-niket tal-ħajja. Waqt li l-apposti kienu ħarbu, il-Verġi Marija baqgħet hemm bil-wieqfa f'riġlejn is-salib. Tikkontempla bl-imħabba l-ġrieħ ta' bina, għax dak li hija kienet tistenna ma kienitx il-mewt ta' bina, iżda is-saħħa tad-dinja. Dan il-kliem ta' Sant'Ambroċ jurina l-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba tal-Madonna lejn bina Ġesu u lejn il-bnedmin li kien ġie fid-dinja biex jifdi. Marija kienet qed tħares lejn il-kustat miftuħ ta' bina għajn ta' saħħa u salvazzjoni għal bnedmin. Tassew li niket tagħha kien kbir, iżda Marija kellha xi żomma hemm wieqfa. Kienet qed iżomma l-imħabba, anzi il-qawwa tal-imħabba. Marija kienet qawwija, dbati ma' bina, tisseħeb miegħu fis-sagrifiċċju il-kbir li ġabilna l-ħajja li bih kisbilna l-fidwa.
Marija dejn is-salib ta' bina hija lina mudell ta' virtù. Fija nammiraw il-mara ta' qawwa sħiħa fl-ubidjenza lejn Alla, mimlija sabar tħares lejn is-salib, tħaddan is-salib li fih kienet qed tilmaħ is-salvazzjoni. Marija ma beżetx, ma ħarbitx, baqgħet sal-aħħar marbuta mas-salib sakemm laqgħet fih ħdana li rbina Ġesu mejjed għalina. Nitgħallmu minn Marija. Inħarsu aħna wkoll lejn Kristu msalla bħarsa ta' mħabba biex napprezzaw aktar l-opra tal-fidwa. Inħarsu lejn Marija mnikta biex minna nitalmu s-swi tas-salib f'ħajjitna. Għax bis-salib tagħna li naċċettaw bis-sabar u bil-ferħ nistgħu insalvaw. Nitalmu s-swi tal-ubidjenza li bija naċċettaw li nwettqu f'ħajjitna dak li Alla jrid minna għal ġid ta' nfusna u tal-oħrajn. Nitalmu minn Marija li l-kobor tagħha jikkonsisti kif maħna inkunu kapaċi imbagħtu għall-oħrajn bla biża', bla tgergir, anzi bl-imħabba u bil-ġenerożità. Ejjew aħna wkoll ngħixu lill-imħabba tas-salib li fuq Ġesu Kristu tagħna is-salvazzjoni. Hu teżis, nirfgħu it-talb tagħna flimkien lejn il-Missier u nitolbu li niksbu s-salvazzjoni permezz tas-salib glorjuż tal-mulej tagħna li xorta. Salvana mulej bis-salib tiegħek. Salvana mulej bis-salib tiegħek. Għall-insara biex juru fil-ħajja ta' kuljum il-fidi tagħhom fis-sinjal tas-salib li rċevew fil-Magħmudija. Nitolbu. Salvana mulej bis-salib tiegħek. Għal-morda sabiex jieħdu sehem fir-rebħa ta' Kristu msallab meta joffru bil-fidi d-batijiet tagħhom għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Salvana mulej bis-salib tiegħek. Għalina biex nerfgħu s-salib tagħna u nimxu wara Ġesu fil-qadi ta' dmirijiet tal-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Salvana mulej bis-salib tiegħek. Missier ħanin, isma' t-talb ta' wliedek u għatina il-koll l-erf tas-salib li fuq ibnek Ġesu Kristu Sidna rid jifdi d-dinja u li miegħek jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Naddafna mulej minn kull ħtija bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Bih neħħadnu bit tad-dinja fuq is-salib ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Intrid li s-salvazzjoni tal-bniedem isseħħ fuq il-għoda tas-salib biex min nibtet il-mewt toħroġ il-ħajja u l-għadu li rebaħna minn fuq is-siġra
jintrebaħ minn fuq il-għoda tas-salib bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana ifaħruk is-smewiet ma' s-serafin il-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal. Kudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubin. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Sqof tagħna Charles, mal-Sqof Joseph Etienne u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazza u mal-Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missili tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġiju glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema għda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, intli tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dannu l-ħaruf Talla, dannu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna bl-ikla mqazza tiegħek, fiċ-ċuħon tagħna nitolbuk mulej Ġesu biex kif bdejtna bis-salib tiegħek li fih il-ħajja tagħna hekk ukoll twassalna fil-glorja tal-qawmin int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom u fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza
li jitħalli l-ġid. L-isem tal-Missier tal-Iben tal-Spiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana eħlesejna u jafmana. Gloria l-Missier u l-Iben l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima Urina l-inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. U ġesu tija jafrinna d-nubietna. Eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwik kolla, specialment li l-dawk li aktar li għandhom bżon taħnina tijek. Fl-ewwel misteru minn tal-ferm tal-Anġu Gabriel ħabbar is-Sitna Marija li kella tkun ommalna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima Urina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubietna. Eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwik kolla, specialment li dawk li l-aktar għandhom bżon taħnina tijek. Fit-tini misteru minn tal-ferm meta Sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak, imbirka anti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja minn li għal-mulejmijak,
imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twiet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ftiet misterju minn tal-feħ, meta sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwik kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fil-Abba Misterju minn tal-Ferħ, meta Sidna Marija u San Ġosep ippreżentaw li Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwik kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fl-aħħar misterju minn tal-Ferħ, meta Sidna Marija u San Ġosep tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulejmijak,
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Misseru l-Liben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina. Slim għalik, Sultana, Om taħnina, ħajjaħlew għaw tamatana, slim għalik li lek inajtu għali xaħna t-tulufnati u li teba, li lek li tnidu, aħna nibkum nolfu dan li witta dmu. Ejja mela, avukata tana, daw għallina dawk lajnejn tiegħek taħnina, u lina għadan il-tulflamenti Ġesu, fl-timbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġi Marija, għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tretin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jissu jiddifuqhom. fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalna. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Om Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġer. itlob għalina, Om tal-parir tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mela ta' qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-fertana. itlob għalina, Amara tal-Spiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' lavoro.
tal-memorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Riżarju Mqaddis, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u b'interċessur tal-mqazza u l-Arjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu li jena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int li l-aqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xjatu l-ispiriti żina l-oħra li ġerrok fid-dinja telfin tal-irwieħ. Amen. Talba San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li l Alla f'dalik lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Mija Kristu trawem pala raġel adult. Għaddes Giuseppi, kun missira lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pisani. itlob għalina, Intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla
imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek itlu gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġin Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastismu tagħha, imbirek Alla u fl-Anġli l-qaddisin kollha tiegħu.